Huwa essenzjali illi d-demokrazija tkun u tibqa' tiġi mħarsa fis-soċjetà li qed ngħixu fiha. Sostniddan l-ambaxxatriċi għal Franza f'Malta Sandrine Lelong-Motta kif il-ġimgħa filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, kumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallja, laqal l-ambaxxatriċi Franċiża fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali. Huma ddiskutew is-sitwazzjonijiet ġeopolitiċi u r-relazzjonijiet internazzjonali partikolarment x-xhur u snin ta' wara s-sentejn mudlama tal-pandemija. Kap tal-Partit Nazzjonalista insista li minn dan il-perjodu nistgħu verament naqtaw il-frott għaliex id-dlam ma jfissirx biss negattività, iżda jġiel li l-popli japprezzaw aktar id-dawl u l-pożittività fil-ħajja. Ġiet diskussa wkoll it-tema attwali ta' sitwazzjoni politika fi Franza bl-ambaxxatriċi tisħaq li huwa inevitabbli u essenzjali li jintlaħaq Prim Ministru Franċiż ġdid. Dan wara li l-Gvern waqa' fi Franza kif il-maġġoranza tal-membri parlamentari vvutaw favur il-mozzjoni ta' sfiduċja kontra l-Prim Ministru Michel Barnier. Dan kollu wara li b'mod mill-aktar kontroversjali Barnier uża s-setat politiċi tiegħu sabiex jgħaddi il-budget mingħajr vot.